Fi stqarrija b'referenza għall-ingaġġ ta' Arthur Apap il-Ministeru ta' George Pulicino f'risposta mibgħuta lil dan l-istazzjon iġġustifika s-super salarju li qed jieħu dan il-konsulent. Ingħad li l-ingaġġ tal-Perit Apap huwa wieħed temporanju ta' 4 xhur biex jibda jopera uffiċċju ħalli jħares lil ġirien. Il-Ministeru qal li Apap li għandu 62 sena waqaf milli jagħmel xogħol ieħor u ser jaħdem minn tal-inqas 8 sigħat kuljum, fl-istess ħin il-immus ser jitħallas overtime. Ta' dan Apap ser ikun qed jieħu salarju ta' 6,000 euro fix-xahar li jfisser 1,500 euro fil-ġimgħa. Il-Ministru Jason Azzopardi meta kien qed jieħu sehem fil-programm Inkontri qal li huwa ġustifikabbli għal George Pulicino li jimpjega nies b'dan is-salarju. Ma l-ammont ġustifikabbli għalik inti. Għax huwa rata ħlas ta' konsulent. Mhux kwistjoni jekkux pensjonanti jew le. Madana kollu Robert Arrigo li kien qed jieħu sehem fl-istess programm Inkontri ma ddefendix lill-Ministru George Pulicino. Qal li huwa jippreferi li l-flus jonfoqhom b'aktar għaqal. Dejjem I'm on record li flus jistgħu jintefqu, jinvestu jew ħatar miegħhom. Jiena nippreferi li l-flus ninvestihom tajjeb. Kien fuq interpellanza tal-istess Robert Arrigo li sar magħruf kif bejn Novembru tas-sena l-oħra u Jannar ta' din is-sena, il-Ministru George Pulicino impjega 4 persuni mingħajr interview permess mill-ITC jew sejħa pubblika. Wieħed minn dawn l-4 persuni huwa Arthur Apap, il-pensjonant li qed jitħallas mill-Ministeru ta' George Pulicino 10 darbiet aktar mill-pensjoni medja.